bħala sinjal ta' salvazzjoni u ta' tama. Aħna nintelqu fidejk, saħħa tal-morda, li baġemp is-salib isseħibt fil-batija ta' Ġesu, waqt li żammejt sħiħa fil-fidi tiegħek. Int salvazzjoni tal-poplu tagħna, tafx neħtieġu, u aħna żguri li tipprovdi biex bħal f'Kana tal-Galilea jerġa' jkollna l-ferħ u l-festa wara dan il-mument ta' tiġrib. Għenna, tal-imħabba divina, biex inħadnu r-rieda tal-missier u nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu li ħafuq l-martana u tabba bin-niket tagħna biex permezz tas-salib iwassalna l-ferħ tal-qawmien. Amen. Spiritu tal-mulej et jistri fuqi, Spiritu tal-mulej ikkonsagrani, ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħinja lil-fajrin, faraġ u slim, ħelsi lilim jasrin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru din il-qudiesa għall-Stellini.
Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, int li seħħibt il-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu, għamel li nifirħu dejjem bil-qawmien tal-mulej mill-imwiet, bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Hemm sab wieħed Ludi minn Pontu jismu Akwila li kien għadu kemm wasal mill-Italja ma' martu Priscilla għax l-Imperatur Klawdju kien ordna lil-Lud kollha jitilqu minn Ruma. Pawlu mar għandhom u billi kellu l-istess sena tagħhom għad jaħdem magħhom. Is-sena tagħhom kienet li jagħmlu t-tinet. Kull nhar ta' Sibt kien imur jiddiskuti fis-sinagoga u jixandar u jipperswadi biex jipperswadi l-Lud u l-Griegi. Meta Sila u Timotju waslu mill-Maċedonja, Pawlu ta' ruħu kollha kemm hu għax-xandir tal-kelma u kien ixandar lil-Lud li Ġesu huwa l-Messija. Iżda huma waqfulu u bdew jidewlu u għalhekk Pawlu farfar ħwejġu għalilhom: Intom tafu, intom taħtu għatta il-fin tagħkom, jiena ma għandix ħtija. Min issa il-qudiem se ngħaddi għalant il-pagani. Imbagħad telaq minn hemm u mar għand wieħed jismu Titu Ġustu li kien iqim lill-Alla u li daru kienet tmiss mas-sinagoga. Krispu il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha emnu fil-mulej u ħafna minn Korintu li kienu jisimgħu lil Pawlu emnu wkoll u tagħmdu il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-rieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, inxteħtu infexxu fil-għena ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Alleluja,
Alleluia, Alleluia. Ma nħallikomx il-tiema jgħid il-mulej, nerġa' niġi għandkom u qalbkom tifraħ. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Mulejkum f'qalbi u f'ommi biex inxandar kif jixra il-kelma tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxipli tiegħu bdew jgħidu bejniethom, x'ifisser dan li qed jgħid, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni, u li jien isejjer għand il-missier. Għalhekk qalu, x'inhu dan il-ftit ieħor li hu qiegħed jgħid, ma nafux x'irrid jgħid. Ġesu għaraf xi xtaqu jistaqsuh, għalhekk qalilhom, qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak li qedtilkom, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tinnu, iżda id-dinja għad tifraħ, għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Per Evangelika dikta delegato nostra. Kurjużi dawk il-kelmiet kif għala dan il-Vanġelu u dawk il-kelmiet ta' Ġesu li d-dinja għad tifraħ għax id-dixxipli għax aħna għad nibku. X'ifisser, x'irrid jgħid? Naħseb dawn il-kelmiet naraw mad-dawl ta' dak li Ġesu qal meta qal intom il-melħ tal-art u intom id-dawl tad-dinja, il-miżbieħ. Nistgħu nifhmu għalfejn il-biki għad jissarraf ferħ għad-dinja. Għax jekk dak ikun il-biki tax-xhieda li aħna nagħtu ta' Kristu, id-dinja għad tgawdi għax it-tbatija tagħna tkun batija li jissalva lid-dinja. Għax it-tbatija ta' dawk li jimxu wara Kristu mhijiex tbatija fil-vojt, imma tbatija li għandha skop, mhux għal gost ta' tbatija fiha nnifisha, imma x'm'hemmx persekuzzjoni. U Pawlu qiegħed ixandar il-Vanġelu u qiegħed jintaqa' ma' reżistenza bħalma ntaqa' xin keċċew xin ħareġ mis-sinagoga għax il-lut waqfqulu. Iżda x-xhieda tiegħu ma kienitx xhieda fil-vojt. U dak li ġara ġiel li d-dinja tirbaħ, rebħet il-ferħ għaliex imbagħad ħarġet din il-kelma minn qalb il-komunità Ludija għall-pagani. Xi ħaġa oħra interessanti illi laqtitni jiena u nara ftit dan il-Vanġelu u l-qari qabel il-Quddiesa kienet il-fatt illi Pawlu kien jaħdem it-tinet. U Pawlu kien jaħdem it-tinet biex imantni lilu nnifsu. Imantni lilu nnifsu waqt ix-xandir ix-xandir tal-kelma ta' Alla li Kristu huwa l-Messija. U anke Pietru nintaqgħu li darba waħda semma tinda fuq it-Tabor. Id-differenza hija din illi Pietru semma tinda biex ma jiċċaqlaqx minn hemm. U Pawlu kienet jaħdem it-tinet
propju biex jivvjaġġa minn post tal-ieħor u jmantni lilu nnifsu waqt dan li vjaġġar. U aħna wkoll qegħdin nivvjaġġaw u aħna wkoll ħajjitna kultant tisa tinda li tiżżarma u tintrama band oħra. Imma kif irridu nkunu bħal Pietru jew bħal Pawlu? Naħseb dawn iż-żewġ dimensjonijiet huma importanti li nżommuhom ma' xulxin. Waqt li qed tixxandar il-kelma ta' Alla, waqt li aħna qegħdin ninxandruha b'ħajjitna, aħna ma nistgħux nibqgħu dejjem fl-istess ċirku tagħna bejn l-istess 4 persuni, importanti li nibqgħu nissaħħu bejnietna. Imma qalbna għandha tħabbad bl-imħabba d-dinja kollha li l-kelma ta' Alla tinxteret mhux biss satru fl-art, imma anki lejn dawk il-qlub li għadhom ma għarfux il-Kristu. Iżda min-naħa l-oħra, irrid ikun hemm preżenza kostanti, il-konsapevolezza li nafu li hemm preżenza fissa ta' Alla f'qalbna li aħna ma rridux niċċaqalqu minn qudiemha anki jekk kultant tistaħba, anki jekk kultant hemm dlam qudiemna. Imma hemm dawl li nemmnu li qiegħed hemm, li għajnejna jfissaw fuqu, l-għajnejn tal-qalb ma jridux jiċċaqalqu minn fuqu. U din id-dera, din il-preżenza, imbagħad hija tina l-kuraġġ u s-saħħa biex inkomplu nimxu dan il-vjaġġ li fl-aħħar mill-aħħar irrid iwassalna biex ngħaddu l-eternità wiċċ imbuċ ma' Alla. Imma ferħ li aħna l-koll imsejħin biex nibdew minn issa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Ejja resqu quddiem il-mulej, quddiem Alla l-Missier, it-talb tagħna. Nitolbu l-ewwel nett tal-missjonarji, speċjalment dawk minn artijietna illi f'dan il-moment partikolari qegħdin jaffaċċjaw sitwazzjonijiet daqshekk diffiċli. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji tagħna biex dan iż-żmien ta' viċinanza aktar qrib ma' xulxin ma jkunx żmien mitluf, imma żmien li jkun ta' għoża fil-qalb tagħhom. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U b'mod partikolari nitolbu għat-tfal tal-komunitajiet tagħna biex il-mulej iħarrishom u jgħallmuna bl-innoċenza tagħhom ħalli huma qatt ma jiġu skandalizzati u l-ħarsa tagħhom tibqa' fuq Alla. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nimtlew bħajja tajba għas-sakramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Hu l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadej tiegħek Lilien Stellini li jogħġbok issejħla għandek minn din id-dinja, għamel li kif bil-ma'mudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li inti trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidina Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Alleluja.
ta ulit. Halleluja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Int ġedditna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lill-Alla. Ejja infittxu l-protezzjoni ta' omna tas-sema billi flimkien ngħidu it-talba ngħidu 3 Ave Marijiet. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familji, ħarstek fuqna dejjem żomm.